Kif qegħdin taraw ġejna fil-laboratorju tal-Bibljoteka Nazzjonali fejn se nkomplu naraw issa sezzjoni oħra, sezzjoni li fiha jsir ix-xogħol ta' legatura. Magħna reġgħna lil Joanne Sciberras issa drajtuha sew li qiegħda tispjegalna il-proċessi differenti u x-xogħol li jsir f'dan il-laboratorju. U fil-background ukoll għandna lil Marjo mikallef illi huwa restawratur tal-Bibljoteka Nazzjonali u t-tim tiegħu għandna lil Konrad li jieħu ħsieb ritratti u jkompli jgħin f'din il-sezzjoni kif ukoll lil Michael Bonello. Joanne, eżattament x'tip ta' legatura ssir issa f'din is-sezzjoni? Mela, il-legatura hija wkoll xi ħaġa importanti ħafna għall-Bibljoteka għaliex aħna bil-liġi kull ħaġa li tiġi ppubblikata ġewwa Malta jew għawdex tiġi ddepożitata ġol-Bibljoteka taħt il-Legal Deposit Act. Allura jkollna ħafna items li nkunu rridu jinġabru f'volumi bħal ngħidu aħna l-ġurnali ta' kuljum, il-gazzetta tal-Gvern, reġistru elettorali, fascikli, perjodiċi, ċirkolarijiet u anke press releases. Jiġifieri dak kollu li joħroġ imprint speċi irid jiġi legat hawnhekk. Aħna nippruvaw illi bħal speċjalment gazzetti naqduhom volumi biex anke nibżgħu għall-karta. Sewwa. Fiex tikkonsisti issa l-proċess tal-legatura? Mela dan ukoll huwa proċess naqa' twil, allura tajjeb li nispjegaw step by step biex il-pubbliku jkun jista' jifhem. Nibdew billi l-ewwel jiġi ċċekkjat il-volum li aħna sejrin illegaw. Jiġifieri jekk għandna setta gazzetti ta' xahar naraw li qegħdin kollha hemmhekk m'hemm xejn nieqes u li npoġġuhom kollha wara xulxin. Imbagħad tiġi preparata karta fuq quddiem u fuq wara tal-volum li tissejjaħ brigetta biex issaħħaħ anke il-legatura tal-volum. Interessanti anke il-kliem tekniku li jintuża f'dan ix-xogħol. Mbagħad jiġi ssegat id-dar tal-volum biex tgħaddi l-ħjata minn ma l-ispaga u wara il-volum jiġi inkollat. Wara li jinxef il-ktieb imbagħad jitpoġġa ġewwa morsa apposta biex inkunu nistgħu nagħtuh dak li aħna ngħidulu ir-rounding tal-qoxra. U mbagħad aħna titwaħħal dik li jgħidula l-fursetta tkun karta apposta biex terġa' ssaħħaħ il-volum u fl-aħħar nett nerġgħu nwaħħlu l-kapitel jew il-headband tal-ktieb. U mbagħad ngħaddu biex nirfinaw u nagħmlu l-qoxra tal-ktieb. Wara nażlu il-materjal tal-qoxra biex inkunu nistgħu nfasslu l-qoxra tal-ktieb u mbagħad inħalluha tinxef sew u tieħu iż-żmien tagħha. Wara mbagħad nikkomponu il-titlu tal-ktieb fejn tintuża magna apposta tissejjaħ blocking machine fejn bil-foil aħna nagħmlu t-titlu tal-ktieb u jekk hemm bżonn isiru anke xi diżinji u xi linji. Fl-aħħar nett inwaħħlu l-qoxra mal-volum jew book block u b'hekk il-proċess kollu tal-legatura jkun lest. U hemmhekk rġajna rajna sezzjoni oħra tal-Bibljoteka Nazzjonali fejn rajna x-xogħol li jsir ta' legatura. Aħna nerġgħu nkunu magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin għal programm ieħor mill-Bibljoteka.